Jinsab fi stadju avvanzat ix-xogħol fuq il-bini tal-isptar Privat St. James f'Tarxien li l-ewwel fażi tiegħu ser tiġi inawgurata f'Ġunju li ġej. Fl-ewwel fażi, l-isptar mifrux fuq medda ta' 6400 metru kwadru ta' art ser ikollu 23 sodda. Dan il-bini ser jieħu post l-isptar St. James ħaż-Żabbar. Bil-għan il-kumpanija tkompli tifrex aktar is-servizzi tagħha fosthom fir-radjoloġija, kura medika immedjata, dentistrija, fiżjoterapija kif ukoll servizzi kosmetiċi. It-tabib Joseph Muscat, proprjetarju tal-isptar St. James qal li x-xewqa tiegħu kienet li jiftaħ sptar fin-nofsinhar ta' Malta. Għana qed joffri totalment xenarju differenti milli għandna għaż-Żabbar. Tara mhux għax kobor biss imma l-kumdità tan-nies in-mod sempliċi kif inhu ħadd ma jintilef u magħmul very friendly biex ngħidulu hekk jiġifieri dan u biex nerġgħu nibdew inkunu tal-ewwel ninvestu f'ħafna affarijiet ġodda naturalment għal-ġid tal-pazjenti. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol, id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearne tkellem dwar ir-rwol importanti li għandhom l-isptarijiet privati f'Malta u semma kif bisħab magħhom. Il-Gvern qiegħed ikompli joffri l-ogħla servizz immedjat lill-pazjenti li jirrikorru għal-kura u fl-istess waqt tonqos il-lista ta' stennija. Waħda mill-affarijiet li għamilna dal-aħħar kien li meta rajna li l-waiting list tad-dentisti qegħdin jiżdiedu, awtsorsjajna s-servizz tagħna lid-dentisti fil-privat u allura numru eluf ta' pazjenti li kieku kienu jibqgħu snin jistennew fil-waiting list ħadu servizz għand id-dentist privat u ħallas għalihom il-Gvern. Il-Ministru għas-Saħħa qal li l-Gvern għaraf li jimxi id fit mal-privat, tant li xtara 400 operazzjoni mis-servizz privat sabiex minnhom gawdew u mingħajr ebda ħlas il-pazjenti Maltin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.